Qegħdin ninawguraw illum ir-restawr ta' żewġ pitturi f'din il-Knisja Parrokjali ta' San Girgor tas-Sliema. Hija okkażjoni ta' ċelebrazzjoni ta' dak li hu sabiħ u li jgħinna biex fis-soċjetà dak li hu sabiħ dejjem nażluh, infittxu illi nħarsuh u nadduh ukoll lill-ġenerazzjoni futuri. Il-xogħol tar-restawr u konservazzjoni sar btul ta' 8 xhur. Il-problemi prinċipali kienu 3. L-ewwel wieħed l-infiltrazzjoni tal-umdità u tal-ilma fil-parti tal-abside fejn dan id-deb minħabba l-fatt li daħal l-ilma u l-melħ beda jinqala. Sibna wkoll ħafna żoni fil-pittura li kienu qegħdin jiswiedu, intbagħtu wkoll kampjuni barra minn Malta fejn sibna li kien hemm problema ta' alterazzjoni kimika fil-kulur. Pittura in ġenerali kienet maħmuġa ħafna fil-passat minnataw ċerta saffi ta' varniċi illi saffru ħafna l-pittura u l-sfida l-oħra wkoll kienet li nsibu metodi biex innatfuha u noħorġu lura l-kuluri oriġinali ta' Ilidoro Kokkoli.